miftuħ tar-raba' ktieb. Jgħallem f'Tagaste u Kartaġni. Dawk id-9 snin bejn it-19 u 28 sena ta' għomri għaddejnihom nitħawdu u nħawdu, nitqarqu u nqarqu, mitlufin wara ħafna ġibdiet. Fil-pubbliku minfuħin bina nfusna konna nxerdu t-talim hekk imsejjaħ liberali. Fil-privat bitwemmin fieraħ konna nitħarġu f'reliġjon tal-isem biss u fruha f'kull ma nagħmlu. Fit-talim ħsiebna kien fit-tifħir vojt li l-poplu jagħti biċ-ċabċib tal-idejn fit-teatru, f'konkorsi ta' poeżija, f'gari għal kuruni tat-tiben, f'wirjiet ta' bluha u f'ġibdiet bla rażan. Fit-taħriġ reliġjuż konna nfittxu li nissaffew minn dan il-ħmieġ kollu billi noffru ikel lil magħżulin u qaddisin kif kienu jsejħulhom, ħalli fil-mitħna tal-istonku tagħhom jibdluhulna fanġli wallat li jagħtuna l-ħelsien. Din hija t-triq li kont qbadt u mxejt fiha flimkien mal-ħbieb li kont inqarraq bihom u nitqarraq bħalhom. Il-gburin u dawk li jintadek ma xħedtomx mal-art biex tisħaqhom għal ġid tagħhom jistgħu jiddieħqu bija kemm iridu, Alla tiegħi. Imma jien xorta waħda nistqarlek il-għajb tiegħi għat-tifħir tiegħek. Għatini l-għajnuna, nitolbok. U ħallini issa ndur dawra beħsibijieti mat-triqat żbaljati tiegħi tal-imoddi u noffrilek sagrifiċċji bajjat ta' ferħ. Għaliex jien għalija nnifsi mingħajrek ħlif mexxej lejn l-irdum. U mqarissa li nħoss nifsi kti. Jiena x'jien jekk mhux wieħed li jerda l-ħalib tiegħek u jitgħajjex bik, ikel li ma jitħassarx. U x'inhu l-bniedem u minhu bħala bniedem. Ħajiddieħqu bina l-qawwija u s-setana, imma aħna d-dgħajfa u msejkna infaħruk. F'dawk is-snin għallimt ir-retorika, jiġifieri kont inbih is-sena li biha wieħed jaraf jitkellem u joħroġ rebbieħ. Iżda f'din il-ħidma jiena nnifsi kont mirbuħ mill-ġibda għall-glorja. Imma kif taf int, mulej, jiena dejjem għażilt li jkolli dixxipli tajbin u tajbin tassew. Bla ma nqarraq bihom kont nallimhom kif iqarqu, mhux biex jarqu lil minhu bla ħtija, iżda biex xi drabi jeħilsu lil ħati. U int, o Alla, mill-bogħod rajt it-tama tiegħi taqa' fiż-żlieq u toqgħod tnemnem fost ħafna duħħan, dik it-tama li fit-talim tiegħi kont innissel f'dawk li jħobbu l-fruwa u jfittxu l-gideb kif kont nagħmel jien. Matul l-istess snin żammejt mara miegħi li ma ntrabatx magħha biżwieġ hekk imsejjaħ leġittimu għax fit-tixta f'xela merwla u bla għaqal. Iżda waħda biss kelli u bqajt fidil magħha. Din ir-rabta għalmitni ħaġa li jiena stess għaddejt minnha, jiġifieri li l-ftehim regolari taż-żwieġ bil-ħsieb tat-tnissil tal-ulied ma għandu xejn x'jaqsam mal-ftehim magħmul b'imħabba żienja bejn tnejn li kontra qalbhom iġibu tfal fid-dinja, għad li dawn meta jitwildu iġalu l-ġenituri jħobbuhom. Niftakar ukoll li darba fettilli nidħol f'konkors ta' poeżija teatrali. U wieħed li ta' parsi jaqra l-ġejjeni staqsini xi ħlas nagħtih biex irebbaħni.
weġibtu u għetlu li kont nistmer u nobot id-bassir moqżis tiegħu u li ma kontx se nħallih joqtol dubbiena waħda minħabba fija anqas kieku kellu jrebbaħni kuruna tad-deb li ma tidbil qatt. Għax fis-sagrifiċċji tiegħu kien se joqtol xi annimali biex b'din il-qima jsejjaħ fuqi l-għajnuna tad-dimonji. Iżda, o Alla ta' qalbi, mhux fġieħ is-safa tiegħek warrabtu dan l-emil ħażin. Kont għadni ma nafx inħobbok, għax ma kontx naf naħseb fraġġi ta' dawl li mhumiex ħerġin mill-ġisma. U r-ruħ li tinkaram għal stħajjil bħal dan. Xi tkun tagħmel ħlief titbiegħed minnek u tmur tistrieħ fuq ħwejjeġ b'oħra talef l-irjieħ. Jien ma rridx li jsir sagrifiċċju lid-demonji għalija. Tassew. Iżda kont noffrilhom lil nifsi b'sagrifiċċju permezz ta' dak it-twemmin fieraħ. Għax xi jfisser nagħlfu l-irjieħ jekk mhux impaxxu lid-demonji billi bl-iżbalji tagħna nagħtuhom gost u nġaluhom jiddieħku bina. Minħabba fekk ma qtajtx għal kollox milli nitlob il-pariri ta' dawk iċ-ċarlatani li jsejħulhom matematiċi, għax dawn la kienu joffru sagrifiċċji u lanqas jitolbu lill-ispirti biex ibassrulhom il-ġejjieni. It-tjieba ta' bilħaq nisranija twarrab u tikkundanna bilħaq kollu dan it-taħriġ. Mulej, tajjeb li nfaħruk u ngħidulek ħenna lija u fejjaqni għax dnibt kontra tiegħek. Mhux sewwa ninqdew bil-maħfra tiegħek biex nidimbu iżjed, imma jeħtieġ niftakru li l-mulej qal ara, issa fiqt, qis li ma tidnibx iżjed biex ma tiġrilek xi ħaġa qar. U sar qawwi u sħiħ. Imma dawk jagħmlu minn kollox biex jeqirdulu saħħtu u jgħidulu il-marda ta' dnub ġiet fuqek mis-sema u ma tistax teħles minnha. U ġejja minn Venere jew minn Saturnu jew minn Marte. Fi kliem ieħor iridu jgħidu li l-bniedem tad-demm u l-laħam u mintna mkabbra ma għandux ħtija. Il-ħtija hi ta' min ħalaq is-smewwiet u l-kwiekeb u qassamhom. U dan minu ħliefek, Alla tagħna, kollok ħlewwa u għajn tal-ġustizzja li trott lil kulħadd skont emilu u ma twarrabx qalb maqsuma u sobiena. Ftik il-ħabta kien hemm raġel mimli den. Jinqala ħafna u magħruf wisq fil-mediċina. Billi kien il-prokonslu ġie għedli bidejh stess fuq rasi marida il-kuruna li rbaħt fil-konkors. Dan ma għamlux bħala tabib, għax mart bħal dak li kelli jien ħadd ma jista' jfejqu, ħliefek li tieqaf lill-gburin u tagħti l-grazzja lill-lumli. Forsi int ma ssoktajtx tgħinni jew waqqaft il-fejqan ta' ruħi anke permezz ta' dak ix-xwejjaħ. Jien sirt aktar ta' ġewwa miegħu u sikwiet kont noqgħod nisimgħu medi. Kliemu kien fih xtiżen u jenni, qawwi u ħaj mingħajr tlellix. Minn dak li għedtlu intebaħ kemm kont moti għal qari tal-kotba ta' dawk li jbassru mill-kwiekeb u bimħabba ta' missier fetaħ li għajnejja u qalli li kotba bħal dawk ma kellix xirridhom biex ma noqgħodx inxerret għal xejn fuq fruwat il-ħsieb u x-xogħol meħtieġa għalli u siewi. Qalli li wkoll kien tgħallem dik is-sena
hekk li f'Żożitu ried iħaddimha biex ikollu biex jgħix, għax la darba seħħlu jifhem lil Ipokrate, kien iseħħlu jifhem dawk il-kotba wkoll. Iżda mbagħad warrabhom u ta' ruħu għall-mediċina. Mhux għal ħaġa oħra ħlief għax ra kemm kienu tassew qarrieqa u ma rridx li raġel sewwa bħalu jaqla' ħobżu billi jqarraq bl-oħrajn. U żied jgħidli: inti għandek xi jżommok wieqaf fost il-bnedmin, għandek ir-retorika u qiegħed tixħet għaqlek fuq dan il-qerq għax trid int mhux għax tinħtieġu biex taqla x'tiekol. U għalhekk imissek iżjed toqgħod għalli qiegħed ngħidlek fuq u jien li ħabrikt ħafna biex nitalmu mill-qiegħ u nagħmlu l-mezz waħdini tal-għajxien tiegħi. Imbagħad staqsejtu x'inhi fil-fema tiegħu ir-raġuni li jseħħ ħafna mid-tbassir li jsir permezz ta' dak l-istudju. Weġibni kif seta' u qalli li jaħbad hekk skont iċ-ċirkustanzi mxerda l-hawn u lin fil-ħolqien. Qalli li jista' jiġri li bniedem u jaqra l-paġni ta' wieħed poeta jiltaqa' ma' vers li jkun jaqbel b'mod tal-għaġeb ma' dak li jkun għaddej minnu hu. Ħaġa li l-poeta qatt ma jkun qala jew waqgħet fi ħsiebu. U s-sokta jgħidli li għalhekk mhux ta' min jistaġeb jekk ir-ruħ tal-bniedem bla ma tintebaħ x'inhu jiġri ġewwa fiha tħoss bħal qawwa ogħla minnha iġġala tgħid dak li jkun jaqbel sewwa sew maċ-ċirkustanzi u l-emil ta' min imur jistaqsija xi ħaġa. U dan mhux għax tkun trid iżda għax jaħbad hekk. Int rid li dak ix-xwejjaħ jagħtini dawn it-twissijiet. Jew tajthom li int minn fommu u hekk fassalt li f'moħħi l-pjan tal-mistoqsijiet li kont qatt irrid nagħmel lili nnifsi. Iżda matul dak iż-żmien law u lanqas leżes ħabib tiegħi Nebridju, żagħżugħ mill-aħjar u tar-ruħ, ma seħħilhom idaħħlu li frasi biex inwarrab dawk il-kotba minn idejja. Minkejja li ħabibi kien isibhom tad-daħq u jwaqqagħhom kollha għaċ-ċajt. L-awturi tagħhom kellhom seta' aqwa fuqi u kont għadni ma sibt ebda xhieda ċara kif xtaqta jien li bla tlaqliq xejn seta' turini li tbassir imfittex minant l-astroloġi kien jinsertalhom mhux bil-ħila u s-sena tagħhom, imma x'ikunu xortihom tajba u jaħbtilhom hekk. F'dawk is-snin meta bdejt nagħllem f'Belt Welidi, iltqajt ma' ħabib li ożżejtu ħafna għax kellu l-istess ħerqa għat-tagħlim bħali. Kien daqsi fil-għomor u fl-aħjar ta' Żożitu bħali. Kbirna flimkien fit-tfulitna, morna fl-iskola waħda u konna nissieħbu fil-logħob. Fi ċkunitna ma kienx ħabib tiegħi daqskemm meta rġajna ltqajna. U anqas wara li ltqajna ma tnislet bejnietna dik li ħbiberija tas-sew, għax ma tkunx ħbiberija tas-sew ħlif meta int biha taqqad bejniethom lil dawk li jintrabtu miegħek bl-imħabba li ssawbet fi qlubna permezz tal-Ispirtu Santu li kien mogħti lilna. Madankollu kienet ħbiberija mill-oħla għalija. Iżjed u iżjed għax it-tnej kellna l-istess xeħtiet. F'Żożitu kien ħaddan il-fidi vera, għad li ma kienx sħiħ għal kollox fiha. Jien warrabtu minna u waqqajtu fil-ħażen tal-ħrejjef superstizzjużi li minħabba fihom bekkejt lill-ommi. Dak il-bniedem sar bħali, moħħu mimli bil-elt
u jien ma stajtx ngħaddi mingħajru. U wara, inti ġrejt wara dawk li ħarbu minnek, o Alla, li titħallas imma li f'ħin wieħed inti lajn ta' kull ħniena li b'ħafna modi tal-għaġeb treġġana lura għandek. Ara, inti ħtaft lil dak il-bniedem minn din il-ħajja wara bil-kemm sena li sar ħabib tiegħi. Ħelu aktar mill-ewwiet kollha li doqt f'ħajti f'dak iż-żmien. Min jista' waħdu jgħod l-emejjel tiegħek ta' tifħir li wieħed iġarrab waħdu fih innifsu. Int x'għamilt Alla tiegħi f'dawk il-jiem? Kemm tassew ħadd ma jista' jarbel il-ġudizzji tiegħek mill-qiegħ. Dam ħafna mixħud jaħraq bid-deni u mitluf bil-għaraq tal-mewt fuq ġbinu. Meta qataw qalbhom minnu, għamduh bla ma kien jaf. Jien ma ħabbilx rasi, għax stennejt li l-ispirtu tiegħu jibqa' sħiħ fil-femiet li ħa minn għandi u mhux f'dak li sar fuq ġismu meta ma kienx f'sensieħ. Iżda ġara kollox bil-maqlub ta' dak li ħsibt jien. Qaleb għall-aħjar u ħeles mill-periklu. Billi jien ma kontx nitqanqal minn ħdeħ għax konna marbutin ħafna bejnietna. Wara ftit stajt inkellmu u wkoll felaħ ikellimni. Minnu fih bat niċċajta qudiemu stess bil-mamudija li tawħ waqt li kien mitluf għal kollox minn moħħu u s-sensi tiegħu. Stennejtu se jitħaq miegħi, imma kien diġà sar jaf li għamduh. U ħares biċċiera lejja, qisni kont xi għadu tiegħu. U b'sinċerità tal-għaġeb li ma stennejtiex minnu, wissieni biex ma nżidx ngħidlu ħwejjeġ bħal dawk jekk irrid nibqa' ħabib tiegħu. Jien mblajt u tħawwatt, iżda ma wrejtu xejn. Ħallejt għal meta jerġa' jieħu saħħtu u jiġi ftiegħu għal kollox biex inkun nista' nitħaddet miegħu kif irrid. Imma inħata fil-bot mill-ġen tiegħi biex inti żommuli ħdejk għal faraġġ tiegħi. Ftit jiem wara waqt li jien kont barra, reġa' telgħalu d-deni u miet. In-niket firix li dalma fuq qalbi. Inħares fejn inħares, kont nilmaħ il-mewt. Belt twelidi saret martirju għalija. Dar missieri imtliet li bidwejja li ma bħalhom. Kull ma konna naqsmu fl-imkien bejnietna, minajru sar iċarrat li qalbi bisħiħ. Għajnejja kienu jfittxuh kullimkien, imma qal xejn. U bdejt nobot dak kollu li kien minajru. Ħadd iżjed ma seta' jgħidli ara ma jdumx ma jiġi, kif kienu jgħiduli f'ħajtu meta kien ikun barra. Sirt kwistjoni kbira għalija nnifsi. Kont nistaqsi lil ruħi l-għala kienet imnikta u qiegħda tħawwadni daqshekk u qatt ma għarfet tweġibni. Jekk ngħidilha it-tama falla, ma kienx tisma' minni. U bir-raġun. Għax il-bniedem mill-leżes li tilfet kien aħjar u iżjed tassew minn dak il-fantażma li kont nuriha biex tittama fih. Id-dmuħ biss kien ħelu għalija u ħapost ħabibi fost il-ħwejjeġ ta' faraġġ għal ruħi. U issa, mulej, dan kollu għadda u l-ġerħa ta' qalbi għalqet biż-żmien. Nista' nisma' minn għandek li int il-verità. Nista' nressaq il-widnejn ta' qalbi qrib fommok biex tgħidli l-għala dmuħ u ħelu għall-imsejknin. Forsi int għad li tinsab kullimkien
warrabt il-miżerja tagħna l-bot minnek. U waqt li inti tibqa' fik innifsek, aħna nibqgħu nixxejru skont it-tiġrib tagħna? U madankollu, jekk ma nsemmulekx il-biki tagħna f'widnejk, ma jibqa' xejn mit-tama tagħna. X'inhi mela r-raġuni li mill-imrar tal-ħajja niġbru frott ħelu tal-fieq u biki u tnejt u tinwieħ. Il-kawża ta' din il-ħlewwa hi forsi t-tama li inti tisma' dan kollu? Hekk ta' bilħaq jiġri fit-talb, għax anqal mix-xewqa li jasal quddiemek. Imma nista' forsi ngħid li dan ġara wkoll fid-tbatija tat-telfa u n-niket li ġarrabt f'dawk il-jiem? Għax jien la kont nittama u lanqas nitlob bid-dmugħ f'għajnejja li nerġa' narah ħaj, imma kont biss insofri u nibki. Kien fini ħasra u tlift il-għena tiegħi. Jew forsi l-biki fih l-imrar tiegħu imma jserraħna mit-toma qarsa ta' dak li fl-imoddi kien jennina u mbagħad stmerrejnieh. Għalfejn qiegħed ingħid dan kollu? Issa mhux żmien li noqgħod nistaqsik imma li nagħmillek l-istqarrijiet tiegħi. Kont bniedem imsejken u miskinu kull min jintrabad bl-imħabba mal-ħwejjex tal-art għax itertaq qalbu jekk jitlifhom. Imbagħad jintebaħ bil-qagħda msejkna li fiha jsib ruħu, anzi li kien jinsab fiha sa minn qabel ma tilifhom. Dan hu li ġrali f'dik il-ħabta. Kont nibki biki taqsim il-qalb u nsib is-serħ tiegħi f'dan l-imrar. Kont hekk imsejken li l-istess ħajti msejkna kienet eżes għalija minn dak il-ħabib. Xtaqt imbiddilha, iżda ma rridx nitlef lilha minn floku. Jingħad jekk mhux ħrafa li Oreste u Pilade bejniethom xtaqu li għall-inqas imutu flimkien, għax għalihom kien għar mill-mewt jekk ma jgħixux flimkien. Ma nafx kontx lest biex nagħmel hekk jien ukoll ma' ħabibi. Ġewwa fija ħassejt xi ħaġa bil-maqlub ħafna ta' dan. Ma nafx infisser x'kienet. Il-ħajja kienet iddejjaqni bisħieħ. Imma f'ħin wieħed il-mewt kienet beżżani. Naħseb li aktar ma kont inħobbu, aktar sirt nobot il-mewt li serqituli u nibża minna qisha xi għadu mill-leħrex. Derli li la darba setet taħtaf lilu fi żmien qasir kienet se taħtaf lil kulħadd. Dan hu sewwa sew li ħassejt niftakar. Ara qalbi Alla tiegħi, ara x'hemm ġewwa fiha, ħares lejn tifkirieti, tama tiegħi, int li tnaddafni mill-ħmieġ ta' ħsus bħal dawn, li ddawwar li għajnejja lejk u taqlali riġlejja miġbiek. Kont nistaġeb kif il-bnedmin l-oħra jibqgħu ħajjin la darba mid dak li għalija kien hekk każis qisu mu se jmut qatt, u iżjed kont nistaġeb kif wara mewtu stajt nibqa' ħaj jien li kont hu ieħor. Sewwa qal wieħed fuq ħabibu meta qal li hu nofs ruħu. Jien kont inħoss li ruħi u ruħu kienu ruħ waħda f'żewġ iġsma. Għalhekk stmerrejt il-ħajja għax ma rridx ngħixha bin-nofs. U jista' jkun li għalhekk ukoll bżajt immut biex dak li ħabbejt ħafna ma jmutx kollu kemm hu. Kemm hu iblaħ
min ma jafx iħobb lill-bniedem ta' bniedem li hu. Kemmu bla moħħ min ma jilqax bis-sabar lill-bniedem tal-li hu. Hekk kont jien f'dak iż-żmien u minħabba fek kont nisħon, nitniet, nibki u nitħawwat u la stajt insib kwiet u lanqas seħħ li nifhem. Kont inġor ġewwa fija ruħ imbiċċra b'demm ma jċarċar, ruħ li ma felħeċ tissapportin inġorra u mkien ma sibt fejn inqeda. Ma stajtx insibilha fejn tistrieħ, la fl-imsaġar sbieħ, la fil-lob jew fil-ħana, la fil-ġonna mfewħa, la fl-ikliet kbar, la fil-ena ta' dari u sotti, u lanqas fil-kotba u l-poeżija. Kollox kien ikexkixa sad-dawl tal-jum u kienet tistkerraħ u tobot dak kollu li ma kienx ħabibi minn barra tnejt u l-biki, għax f'dawn biss kienet issib ftit mistrieħ. U meta tieqaf mit-tnejt u l-biki, kienet ittaqqalni bidwejja li ma bħalhom. Kont naf mulej li kien imisni nerfaħħa lejk biex tfejjaq jieli. Imma dan la ritt u lanqas stajt namlu, iżjed u iżjed għax jien u naħseb fik, ma kontx inġibek f'moħħi bħala ħaġa sħiħa u soda. Moħħi kien jara mhux lilek, iżda l-fruwa ta' fantażma. L-iżbal tiegħi kien l-Alla tiegħi. U meta kont nipprova nqiegħed lil ruħi fih danu biex tistrieħ, kienet tibqa' nieżla fil-vojt u terġa' tinxteħed fuqi. U hekk bqajt għalija nnifsi rokna ta' dwejjaq li la stajt nibqa' fiha u lanqas stajt noħroġ minnha. Fejn setet qalbi taħrab minn qalbi? Fejn stajt naħrab minn innifsi? Kif stajt ma nimxix warajja stess? Iżda ħrabt minn belt twelidi. Bekk għall-inqas għajnejja setaw inqas minn qabel ifittxu lil ħabibi fejn ma kinux imdorin jarawh. U minn Tagaste mort f'Kartaġni. Iż-żmien la jieħu btala u lanqas jibqa' dej fil-as minn quddiem is-sensi tagħna. U jagħmel ħwejjeġ tal-għaġeb fir-ruħ. Kien jiġi kuljum u jibqa' dej, u kull darba li jiġi u jgħaddi kien inissidli tagħmiet ġodda u jġibli tifkiriet oħra. Għajla għajl reġa' fetaħli t-triqat tal-pjaċiri li moddija u dawn daħlu minn flok in-niket tiegħi. Iżda mbagħad ġie fuqi mhux niket ġdid, imma kawżi ta' ħafna niket ieħor. In-niket ta' mewt ħabibi kien nifidli qalbi bħeffa kbira. Imma x'kienet il-kawża jekk mhux għax sawwabt lil ruħi fuq ir-ramel billi bniedem li jmut ħabbejtu qisu mhu se jmut qatt. Il-faraġġ li sibt minn ħbiebi l-oħra kien iserraħni u jsaħħaħni ħafna ta' bilħaq. Flimkien magħhom kont inxerret imħabti fuq dak kollu li ħabbejt minn flokok, fuq il-ħrafa ta' erq li ma bħalu, dak il-gideb bla tarf li bit-tmellis ħajjen tiegħu kien iġiegħel lil widnejna jikluna u jħassrilna moħħna. Imma dik il-ħrafa ma kienieċ tintemli mal-mewt ta' xi ħadd minn ħbiebi. Kien hemm ukoll ħwejjeġ oħra jorbtuni iżjed magħhom. It-taħdid u d-daħq bejnietna. Ir-rispett ħlejju lejn xulxin. Il-qari flimkien ta' kodba li jogħġbu, iċ-ċajt flimkien u l-modija ta' żmien bejnietna. Xi drabi nuqqas ċkejken ta' ftehim bla ebda mibeda
bħal meta wieħed jaħodha miegħu innifsu. Il-ħafna qbil bejnietna li naslu għalih permezz tal-istess nuqqas rari ħafna ta' ftehim. It-talim lil xulxin jew minn xulxin. Ix-xewqa bla sabar għal ħbieb imbeda. Il-merħba ferrieħa li natuhom meta jerġgħu lura fostna. Dawn, flimkien ma' sinjali oħra bħalhom, ħerġin minn qlub li jħobbu u jinħabbu u mfissrin permezz tal-fom, l-sien, il-għajnejn u elf tqanqila oħra mill-oħla, kienu qishom ġamar idewbilna l-erwieħ tagħna u minn ħafna rwieħ isawwar waħda biss. Danu li jinħab fil-ħbieb. U jinħab hekk li l-kuxjenza tniggizna jekk ma nroddux imħabba b'imħabba bejnietna. Bla ma nitolbu xejn wieħed mill-ieħor ħlif xhieda ta' ħbiberija. Min hawn ġej in-niket meta jmut ħabib, id-dalma ta' dbatija, il-bidla tal-ħlewwa f'imrar għal qalb masura u l-mewt ta' min jibqa' ħaj minħabba l-ħajja mitlufa ta' min imut. Jieni min iħobb lilek, min iħobb lil ħabib fik u lil-ladu minħabba fik. Ma jitlef ebda għażiż dak biss li għalih kulħadd u għażiż, f'min ma jista' jintilef qatt. U min ma jista' jintilef qatt ħlief Alla tagħna. Alla li jagħmel is-sema u l-art u jimlihom għax ħalaqhom billi mlihom. Lilek ħadd ma jitilfek ħlief dak li jitilqek. U fejn imur jew fejn jaħrab min jitilqek? Jaħrab mis-slim tiegħek u jaqa' fil-għadab tiegħek. Hemm x'imkien fejn ma jsibx il-liġi tiegħek għall-pjena tiegħu. U l-liġi tiegħek hija l-verità. U l-verità hija int. Alla tal-eżerċiti, reġġana għalli konna, itfa' fuqna d-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Ir-ruħ tal-bniedem iddur fejn iddur, kullimkien barra minnek, teħel fid-dbatijiet, anki jekk tintrabat ma' żbuħijiet barranin għalik u għalija nfisa. Għax dawn ma huma żbuħijiet xejn jekk mhumiex ġejjin minnek. Ifiġġu u josfru. Ifiġġu u donnom jibdew jeżistu. Jikbru sa ma jilħqu l-omor tagħhom. Imbagħad jeqdiemu u jintemmu. Mhux kollha jeqdiemu, iżda l-koll jintemmu. Mela meta jidhru u jibdew ifittxu l-eżistenza tagħhom, aktar ma jikbru malajr biex isiru jeżistu, aktar iħaffu lejn it-tmiem tal-eżistenza tagħhom. Sa hawn biss jistgħu jaslu. U int daqshekk biss tajthom. Għaliex huma minn dawk il-ħwejjeġ li ma jeżistux kollha kemm huma f'ħin wieħed, iżda jintemmu u jiġu oħrajn minn flokhom u hekk il-koll isawru l-univers bħala biċċiet minnu. L-istess jingħad mid-diskors tagħna. Isir permezz ta' ħafna ħsejjes, wieħed wara l-ieħor. Ma jkunx diskors sħiħ jekk kelma wara li titlissen ma tibqax għaddejja biex oħra titlissen floka. Ħatfaħrek ruħi għal dawk il-ħwejjeġ Alla li ħlaqt kollox, basta ma teħilx magħhom bil-kolla tal-imħabba permezz tas-sensi tal-ġisem. U ma jgħaddu u jibqgħu sejrin lejn it-tmiem tagħhom. Iżda bġibdiet moqżiża jagħmlu ħsara kbira lir-ruħ. Għaliex tixtieq tkun fil-ħwejjeġ li tħobb.
u joġoba tistrieħ fosthom. Imma fosthom ma ssibx fejn tistrieħ għax huma ma jieqfu qatt, jaħarbu. U min jista' jilħaqhom bis-sensi tal-ġisem? Min jista' jaqbadhom imqar meta jkunu fil-qrib? Is-sensi tal-ġisem jaħdmu bil-mod għax huma tal-ġisem. Hekk huma magħmula. U dan u biżżejjed biex jintlaħaq il-ħsieb li ssawru għalih. Iżda mhumiex biżżejjed biex iwaqqfu dak li jkun għaddej mill-bidu tiegħu sa tmiemu. Fil-kelma tiegħek li permezz tagħha saru, jisimgħu xi jgħidilhom minn hawn sa hawn. Tkunx fierħa ruħ tiegħi u la tarraxxi l-widna ta' qalbek bil-ħsejjes tal-fruqa tiegħek. Isma' int ukoll il-kelma nfisha qiegħda ssejjaħlek biex terġa' lura. Il-post tal-kwiet li ma jitħassarx huwa dak fejn ħadd ma jwarrab l-imħabba jekk ma twarrabx. Ara, dawk il-ħwejjeġ jgħaddu biex jiġu oħrajn minn flokhom. U hekk l-univers ta' hawn iseħħ permezz ta' kull biċċa minnu. Huwa jien se nwarrab minn x'imkien. Tgħid il-kelma ta' Alla. Ammar fiha ruħ tiegħi u ħalli f'idejha kull ma ġiek minnha. Int li qiegħda tħossok mifnija mill-qerq. Ħalli f'idejn il-verità kull ma ġiek mill-verità u ma titlef xejn. Kull ma tħassarlek jerġa' jissaħħaħ. Kull ma sar dajjef fik jerġa' jiġi f'siktu. Kull ma tħeddel fik jerġa' jieqaf u jiġġedded, jintrabat miegħek bla ma jġorrok l-isfel miegħu u jibqa' jieqaf miegħek ħdejn Alla li hu sod u jibqa' għal dejjem. Il-għala fi ħżunitek trid timxi wara l-ġisem tiegħek. Ħalli lilu jdur u jimxi warajk. Kull meta tħoss xi ħaġa permezz tal-ġisem, tkun qiegħda tħoss biċċa waħda biss minna. U ma tarafiex sħiħa kif inhi, għad li l-biċċiet joġbuk ukoll. Li kieku kull sens ta' ġismek seta' jifhem is-sħiħ kollu kemm hu u ma kienx bħalma hu issa b'kastig tiegħek. Jiġifieri iwassal għal biċċa waħda biss u mhux iżjed. Kieku int kont tkun trid li l-ħwejjeġ kollha li jeżistu bħalissa jibqgħu għaddejjin biex tgawdihom aħjar il-koll flimkien. Bl-istess sens ta' ġismek, inti tisma' kull ma ngħidu u żgur ma tridx li s-sillabi jżommu weqfin, imma tridhom jibqgħu għaddejjin biex jiġu oħrajn minn flokhom. Hekk li tisma' d-diskors sħiħ. L-istess il-biċċiet li jagħmlu ħaġa waħda sħiħa ma jistgħux jeżistu l-koll f'ħin wieħed biex isawruha. Dejjem hekk jiġri. Li kieku l-biċċiet setgħu jaqgħu kollha taħt is-sens f'ħin wieħed. Kieku kienu jintoġbu aktar il-koll flimkien milli kull waħda għaliha. Wisq aħjar minn dawn il-ħwejjeġ hu min għamilhom. U dan hu Alla tagħna li ma jgħaddi qatt għaliex xejn ma jiġi minn floku. Jekk l-iċs ma joġbuk, faħħar l-Alla permezz tagħhom u sawwab imħabtek fuq min għamilhom biex ma tagħtihx dispjaċiri bil-ħwejjeġ li jagħtu pjaċir lilek. U jekk l-erwieħ joġbuk, ħobbhom f'Alla, huma wkoll jitbidlu, iżda fih jibqgħu jżommu sħaħ għax inkella kienu jgħaddu u jintemmu. Mela ħobbhom fih u miegħek
iġbet leħ l-erweħ kollha li tista' u għejdilhom ejjew inħobbuh u għamel dawn il-ħwejjeġ kollha u mhuwiex imbiet minnhom. Għax wara li għamilhom ma telaqhomx, ġew minnu u jinsabu fih. Iżda hu fejn jinsab? Fejn niggustaw il-verità? Fil-qiegħ tal-qalb. Iżda l-qalb ħarġet mit-triq tiegħu. Midimbin. Erġgħu waħsbuha. Ingħaqdu ma' min għamilkom. Ibqgħu miegħu u tkunu qawwijin u sħaħ. Istrieħu fih u ssibu l-mistrieħ tagħkom. Għaliex tfittxu l-għali? Għaliex? Il-ġid li tħobbu ġej minnu. Biss. Dan il-ġid u tajjeb u ħelu sakemm tinqdew bih falla. Inkella bil-ħalq kollu isirilkom mor għax la darba tkunu tlaqtu l-Alla. L-imħabba tagħkom għal kull ma u ġej minnu tkun ħażina. X'jiswilkom timxu l-ħin kollu fit-triqat imwera u jibsa. Il-mistrieħ ma jinsabx fejn qegħdin tfittxuh. Fittxu iva dak li qegħdin tfittxu, iżda m'intomx se ssibuh fejn qegħdin tfittxuh. Għax intom qegħdin tfittxu ħajja ħienja fart li mwiet. Hemm ma ssibuhiex. Kif jista' jkun hemm ħajja ħienja fejn ma hemmx ħajja? Dak li hu nnifsu u l-ħajja tagħna. Niżel fuq din l-art, tabba bil-mewt tagħna u erida bil-ħajja kotrana tiegħu. U semmalna leħnu bħal rada biex nerġgħu lura minn hawnhekk għal għandu f'dak il-post qaddis li minnu ġie fostna. U l-ewwel daħal fil-ġuf ta' verġni fejn tarras man-natura tal-bniedem. Libes il-ġisem tagħna li jmut biex dan ma jmutx għal dejjem. Mbagħad minn hemm qisu arus ħireġ minn kamartu, ħareġ ferħan bħal ġigant għal ġirja tiegħu. Bla xejn dewmien beda jiġri u jgħajjad bi kliemu u emilu, bil-mewt u l-ħajja tiegħu, bl-inżul u t-tluħ tiegħu, jgħajjad biex nerġgħu lura l-għandu. Imbagħad ittieħed minn quddiem għajnejna biex nerġgħu nidħlu fil-qalb tagħna ħalli nsibuh ġo fiha. Telaq. Imma ara qiegħed hawn. Ma rridx idum wisq magħna u ma telaqniex. Mar f'post li qatt ma ħareġ minnu għax id-dinja saret bih. U hu kien fid-dinja u ġie fid-dinja biex isalva lil midimbin. Ruħi tfaħru u hu jfejjaqa għax dimbet kontra tiegħu. U liet il-bnedmin kemm se ddumu twebsu qalbkom. Il-ħajja niżlet fostna u minkejja dan ma tridux titilgħu il fuq biex tgħixu. Imma kif tistgħu titilgħu jekk diġà ntrefajtu fil-għoli u sa kontra s-sema tqassu? Erġgħu inżlu minn hemm biex titilgħu ħdejn Alla, għax meta tlajtu kontra Alla waqajtu. Dan ngħidilhom ruħ tiegħi ħalli jibku f'dan il-wied ta' dmuħ. U hekk inti tisraqhom flimkien miegħek lejn Alla. Jekk tkellimhom bil-ħeġġa ta' nar l-imħabba, l-ispirtu tiegħu inebbaħlek kliemek. Jien dawn il-ħwejjeġ ma kontx nafhom. U f'imħabbti għażbuħijiet tal-art bqajt nodos l-isfel. Lil-ħbiebi kont ngħidilhom u aħna nħobbu xi ħaġa minn barra s-sabiħ. Mela x'inhu s-sabiħ? X'inhi żbuħija?
X'inhu li jiġbidna u jorbotna mal-ħwejjeġ li nħobbu? Għax bxejn ma konna ninġibdu lejhom li ma kienu xierqa u sbieħ. Rajt u għaraft li dak li hu qisu sħiħ u għalhekk sabiħ fl-ġisma huwa ħaġa, waqt li dak li huwa dat fihom u għalhekk xieraq huwa ħaġa oħra. Bħalma biċċa mill-ġisem hija adatta għall-ġisem kollu, jew bħalma żarbun u adatt għas-sieq u ħwejjeġ oħra bħal dawn. Dawn ħsibijiet nibtu f'moħħi mill-qiegħ ta' qalbi. U għalhekk ktibt xi kotba fuq is-sabiħ u l-adatt. Minn għalija 2 jew 3, inti taf u Alla, għax jien ma niftakarx u ma bqajtx inżommhom. Għalija ntilfu ma nafx kif. Mulej Alla tiegħi. X'kien li qanqalni biex niddedika dawk il-kotba lil Ġerju, l-oratur Ruman. Jien qatt ma sirt nafu wiċċ imwiċċ. Iżda kien bniedem li ħabbejtu għax kien imsemmi għall-erf kbir tiegħu. U smajt xi ħwejjeġ milli qal u għaġbuni. Iżda fuq kollox kien joġobni għax in-nies kienet tistaġeb bih u tollih bit-tifħir tal-li minn bniedem Sirjak diġà għaref fl-elokwenza Griega sar ukoll tal-għaġeb fl-elokwenza Latina u għaref kbir ħafna f'dak li għandu x'jaqsam mat-talim tal-erf. U hekk faħħart bniedem u ħabbejtu mill-bogħod. Forsi l-kliem ta' min ifaħħar inissel l-imħabba fil-qalb ta' min jisma'? Le, iżda hi l-imħabba ta' min ifaħħar li tkebbes l-imħabba f'min jisma'. It-tifħir inissel l-imħabba meta nemmnu li jkun ħireġ mill-qalb safja ta' min ifaħħar, jiġifieri meta nfaħħru bniedem għax inħobbuh. Hekk kont inħobbhom lill-bnedmin f'dak iż-żmien, skont il-ħaqq li l-oħrajn kienu jagħmlu minnhom, mhux skont il-ħaqq tiegħek, Alla tiegħi, li ma jqarraq b'ħadd. Iżda mbagħad il-għala t-tifħir tiegħi ma kienx bħal dak li jingħata lil sewwieq magħruf jew lil kaċċatur imfaħħar minn kulħadd. Iżda kien għal kollox xort oħra u għola l-istess kif kont nixtiequ għalija nnifsi. Jien ma kontx irrid it-tifħir u l-imħabba li jingħataw lill-atturi, għad li jiena stess kont infaħħarhom u nħobbhom. Kont aktar nażel nibqa' moħbi milli nagħmel isem b'dan il-mod. Anzi aktar ridt min jobodni milli min iħobbni b'imħabba bħal din. X'inhi dik il-ħaġa li fi bniedem ieħor inħobba, iżda li ma kontx inwarraba u nbeda minni li kieku ma kontx noboda fija stess. U madankollu aħna bnedmin, sewqu u sewjien. Wieħed iħobb żiemel tajjeb, iżda ma jrix li hu stess isir żiemel, anqas kieku jista'. Imma dan ma nistgħux ngħiduh għall-atturi li n-natura tagħhom u tagħna hi waħda. Mela jiena inħobb fi bniedem ieħor dak li nobod fija nnifsi għad li jien ukoll bniedem. X'ammieq bla huwa l-bniedem. Int mulej, tot saħansitra x-xar ta' rasu u ebda waħda minnhom ma tonqos quddiemek. U b'dana kollu hija ħaġa aktar ħafifa li jingħatt ix-xar ta' rasu milli l-ġibdiet u tqanqiliet ta' qalbu. Dak il-għaref fir-retorika kien wieħed mill-bnedmin li jien ħabbejthom. Tant li xtaqt insir bħalhom. Kont minn fuq bija nnifsi
nitġerra l-hawn u lin, imbuttat minn kull rieħ. Waqt li jent kont mexxini bla ma tħallini nħossok. Kif sirt naf? U minn fejn ġejja din iċ-ċertezza kollha li bija qiegħed nistqarlek li lil dak il-bniedem ħabbejtu iżjed minħabba f'min faħru milli minħabba fl-istess ħwejjeġ li għalihom faħruh. Għax kieku l-istess nies maqdruh minn flok faħruh, u kieku l-istess semil tiegħu semmewh bit-maqdir u żeblieħ, jien ma kontx nitħeġġeġ u nitqanqal għalihom. U b'dana kollu, żgur li l-għalemil tiegħu ma kien jitbiddel u lanqasu ma kien jinbidel fi bniedem ieħor. Il-bidla kienet tkun biss fis-sentimenti ta' min jitkellem fuqu. Ara fiex tintelaq ir-ruħ dajfa li tkun għada ma qabditx mal-blata tal-verità. Hija tibqa' tinġar u titqalleb mal-fewġa mqanqla bl-ilsna mill-qalb ta' min juri femtu. Iddur u terġa' ddur. Id-dawl jiċċajprilha u ma tilmaħx il-verità li jara qiegħda qudiemha. Kont napprezza wisq li dak il-bniedem isir jaf bid-diskorsi u l-istudji tiegħi biex nitħeġġeġ iżjed għalihom jekk ikun jogħġbuh, u jekk le, kont naqsam qalbi fierħa u nieqsam il-qawwa tiegħek. Frattant bqajt nieħu gost naħseb fuq is-sabiħ u l-adatt kif fissirthom fil-ktieb li ddedikajtlu. U dak ix-xogħol tiegħi kien joġobni minkejja li ħadd ma faħħaruli. Iżda l-qofol ta' verità hekk kbira kont għadni ma rajtux fil-erf tiegħek. Int li tista' kollox u waħdek tagħmel leġubijiet. Ruħi kienet għadha medija bis-suriet tal-iġsma. Kont insejjaħ sabiħ dak li hu sħiħ u xieraq fih innifsu u adatt dak li hu xieraq fir-rabta tiegħu mal-ħaġa sħiħa. U kont inwettaq dan it-tqassim tiegħi b'eżempji mill-iġsma. Wara dan dawwart ħsibijieti fuq in-natura tar-ruħ. Iżda l-fehma mqarqa li kelli fuq il-ħwejjeġ spiritwali ma ħallitniex nilmaħ il-verità. Il-verità kienet tolqot li għajnejja bil-qawwa kollha tagħha. Iżda jien kont indawwar moħħi mtaqtaq minn fuq il-ħwejjeġ bla ġisem għal fuq il-bixriet u l-ilwien u d-daqs tas-suriet minn fuqha bħal bżieżaq. U billi dawn ma stajx narhom fir-ruħ, derli li ma nistax nara l-istess ruħ. Fil-virtu kont inħobb is-sliem u fil-vizzju nobgħod il-firda. U għalhekk fil-virtu kont nilmaħ il-għaqda u fil-vizzju nara bħal qsim. Derli li fil-għaqda jinsabu d-den u r-raġuni u n-natura tal-verità u tal-ola ġid. U fil-qsim, skont il-fema msejkna li kelli, tinsab ma nafx li ma sustanza ta' ħajja bla raġuni kif ukoll in-natura tal-aqwa ħażen. Għax għalija il-ħażen ma kienx biss sustanza imma wkoll ħajja. Ħajja tas-sew li iżda mhijiex ġejja minnek, Alla tiegħi li kollox ġej minnek. U bla ma kont naf x'jiena ngħid, li l-laqda sejjaħtilha il-monade bħala den bla sess, waqt li l-qsim sejjaħtlu d-dijade bħalma hu l-għadab fil-ħażen u ż-żina fil-ħtijiet. Ma rafx u ma tallimx li l-ħażen ma hu sustanza xejn,
kif anqas id-den tagħna ma hu l-aqwa ġid li ma jitbiddel qatt. Jekk it-tqanqil ta' ruħna jimbuttana għal xi emil u dan it-tqanqil ikun imħassar u jiżattat sfiq u gburi, l-emil tagħna jkun ħażin. U jekk il-ġibdiet tar-ruħ li minnhom jitnisslu l-ħajriet żienja ma jkunux imrażżna u ma jwaqqawna fil-ħtija. Bl-istess mod, jekk ir-ruħ imżejna bir-raġuni tkun imħassra, ħajjitna titniġġes bl-iżbalji u l-femiet imqarqa. F'dak iż-żmien ruħi kienet imħassra. Ma kontx naf li la darba istess mhijiex is-sustanza tal-verità kien imissni ndawwala b'dawl ieħor biex tara l-verità. Għax huwa int, mulej, li tixelli l-mużbieħ tiegħi. Huwa int, Alla tiegħi, li ddawwalli id-dlam tiegħi. Il-koll kemm aħna ħadna mill-milja tiegħek. U int id-dawl veru li jdawwal lil kull bniedem huwa u ġej fid-dinja. Għax fik ma hemm ebda tibdil u ebda del ta' tidwir. Jien kont nagħmel ħilti biex niġi għandek u int tkun twarrabni minnek ħalli ddewwaqni l-mewt għax inti tieqaf lil gburin. U liema gburija hija aqwa minn dik li biha fil-bluqa tiegħi tal-għaġeb wasalt biex ngħid li min natura tiegħi jien dak li inti int. Jien kont bniedem li jitbiddel. U dan araftu iżjed u iżjed minħabba fix-xewqa li kelli għall-erf biex bih inkun naf ninbidel minn ħażin għall-aħjar. Madankollu, aktar għażilt inġib quddiem għajnejja li inti wkoll titbiddel milli nemmen li jien minix bħalma inti int. Minħabba fekk kont twarrabni u tieqaf li rasi ibsa u mkabbra tiegħi. Ħsiebi kien fis-suriet tal-ġisem. Kont ġisem jixli lil-ġisem. Ziffa li tgħaddi u ma terġax lura lejk. Bqajt nimxi u nterraq fost ħwejjeġ li la jinsabu fik, la fija u lanqas fil-ġisem. Ħwejjeġ li ma sarux għalija mill-verità tiegħek, iżda li jien fil-fruqa tiegħi kont naħseb fihom skont il-ġisem. U kont indur lejn iċkejknin fidili tiegħek u li tbelt waħda miegħi li tbejt minnhom bla ma kont naf. U kont ngħidilhom qisni jiblaħ la blabi. Mela għaliex ir-ruħ għandha tiżbalja jekk Alla għamilha. Iżda ma rridx nismagħhom jgħiduli mela Alla għaliex għandu jiżbalja. Ridt aktar inwebbes rasi fil-fema u s-sustanza tiegħek li ma titbiddilx. Hija mġala tiżbalja milli nistqar li s-sustanza tiegħi li titbiddel ħarġet mit-triq minn raja u żbaljat b'kastik tagħha. Min għalija kelli 26 jew 27 sena meta ktibt dawk il-kotba. Kelli moħħi mixowl dawn il-ħafna stejjer bla sens fuq l-ġisma, stejjer li kienu tarxuli l-widnejn ta' qalbi bil-ħsejjes tagħhom. Għad li dan u verità ħelwa, jien żammejt dawn il-widnejn miftuħa biex jien u naħseb fuq is-sabiħ u l-adatt nisma' ġewwa fija l-modija tiegħek. Ix-xewqa tiegħi kienet li noqgħod wieqef nisimek u nimtela bil-ferħ għall-leħen tal-arus. Iżda kienet xewqa bla temma.
għax il-ħsejjes tal-iżbalji tiegħi kienu jkaxkruni b'saħħa kbira barra minni nnifsi. U t-toqol ta' tkabbir tiegħi kien jaffiġni mal-art. Ma ħallejtnix nisma' l-ferħ u lena. U għadmi ma setax jitenna għax kont għadek ma sħaqtux. Kelli madwar il-20 sena meta ġie fidejja l-ktieb ta' Aristotli jismu il-10 kategoriji. Is-Surmast li għallimni r-retorika f'Kartaġni kif ukoll oħrajn miżmuma borrif kienu jiftħu ħalqhom qisu se jixkatta imqarjek biss isemmu isem il-ktieb. U jien kont noqgħod nismagħhom b'għajnejja miftuħa beraħ qisni quddiem xi ħaġa kbira u divina fejn naf jien. Imma x'ġid swieli li dak il-ktieb rajtu u fimtu waħdi. Tħaddit fuqu ma' xi wħud u qaluli li bil-kemm femuh. Avolja bil-għajnuna ta' surmastrijiet tas-sew qorrief li fissrulhom mhux biss bil-kliem iżda wkoll permezz tal-ħafna ġbijat li kienu jħożżulhom fir-ramel. Ħadd minnhom ma seta' jgħidli iżjed minn dak li tallimt jien bla għajnuna ta' ħadd meta qrajtu waħdi. Derli li l-ktieb hu ċar biżżejjed fit-tagħlim tiegħu dwar is-sustanzi bħalma hu l-bniedem u dwar iċ-ċirkustanzi tagħhom, ngħidu aħna is-sura tal-bniedem, minn xiex hu magħmul, kemm piedi u twil, min jiġi minnu, min uħuh, fejn joqgħod, meta twieled, jekk hux bil-wieqfa jew bil-qiegħda, jekk hux imxiddet, iż-żarbun, jekk hux armat, x'inhu jagħmel jew x'inhu jsirlu. F'kelma waħda, iċ-ċirkustanzi bla qatt li niltaqgħu magħhom f'dawn id-9 kategoriji li ġibt xi eżempji tagħhom u sew fl-istess kategorija ta' sustanza. Dan kollu swieli ta' ġid, anzi swieli ta' deni. Għax billi fil-fema tiegħi kull ma jeżisti kellu bil-fors jidħol f'xi waħda minn dawk il-kategoriji, derli li lilek ukoll, Alla tiegħi, li int b'mod tal-għaġeb sempliċi u bla tibdil lilek ukoll. Kelli nfittex nifmek bħalli kieku int suġġett tal-kobor u żbuħija tiegħek. Hekk li dawn jinsabu fik qishom f'suġġett bħalma jinsabu fil-ġisem. Imma int, il-kobor u żbuħija tiegħek huma inti nnifsek, waqt li l-ġisem mhuwiex kbir u sabiħ għar-raġuni li hu ġisem, għax anki jekk ikun inqas kbir u inqas sabiħ, xorta waħda jibqa' ġisem. Mela l-fema tiegħi dwarek kienet kollha għerq u mhux il-verità. Kienet ħolma firħa tal-moħħ imsejken tiegħi, mhux dera soda tal-ħajja ħienja tiegħek. Dak li ordnajt int ġara fija wkoll. Jiġifieri li l-art tnibbitli xewk u għollieq u li jiena naqla ħobżi bil-għaraq ta' ġbini. Rajt il-kotba kollha tal-arti hekk imsejħa liberali li stajt insib f'idejja u fimthom waħdi. X'iswewli la darba kont il-sir mill-lar tal-ġibdiet ħżiena. Fihom kont insib il-għena tiegħi iżda ma għarafx il-għajn tal-verità u ċ-ċertezza tat-talim tagħhom. Tajt dari lid-dawl u dawwart wiċċi lejn il-ħwejjeġ imdawla, hekk li jien nħares lejhom, wiċċi stess ma kienx imdawwal. Inti taf, mulej Alla tiegħi, kemm bla sforzi żejda u bla għajnuna ta' ħadd tallimt dwar l-elokwenza,
id-dialettika, il-ġeometrija, il-mużika u l-aritmetika. Il-ħeffa tad-den u r-reqqa tar-riflessjoni huma doni tiegħek. Iżda jien ma offrejthomx lilek. U għalhekk swew li aktar ta' deni milli ta' ġid, għax fittixt li dawn is-setat mill-isbaħ tas-sustanza tiegħi inżommhom għalija nnifsi. Il-ħila tiegħi ma qeditiex taħt il-ħarsien tiegħek, iżda berbaqta f'ħajja mtajra meta tlaqt minn quddiemek u mort f'pajjiż imbiegħed. X'ġid swiel it-tajjeb jekk inqdejt ħażin bih. Anke l-aħjar studenti isibuha bitqila ħafna biex jifhmu l-arti liberali. Imma dan ma ġinix f'moħħi, ħlif meta bdejt nagħmel ħilti kollha biex infissirhomlhom u l-aħjar wieħed fosthom kien ikun dak li ma jdumx wisq biex jifhem it-tifsir tiegħi. Dan kollu xi swieli mulej Alla verità jekk lilek kont naħsbek ġisem mudwal u bla qies u jien farka minn dan il-ġisem. X'erq li ma bħalu. Din kienet il-fema tiegħi Alla tiegħi. U llum ma nistħix nistqar tjubitek miegħi u nsejjaħlek kif dak iż-żmien ma stħajtx nistqar id-da tiegħi lill-bnedmin u niftaħ ħalqi bħal kelb kontra tiegħek. Xi swietli il-qawwa tad-den li wrejt f'dak il-għerf. Xi swieli li seħħ li nfisser ħafna kodba tqal mingħajr għajnuna ta' għalliema bnedmin. Jekk imbagħad b'tawwiċ sagrilegu żbaljajt blikraħ fil-għerf tat-tjieba tiegħek. Jew x'deni ġarbu ċkejknejn tiegħek li l-qawwa ta' denhom kienet tassew dgħajfa dejn tiegħi. Meta huma ma tbedux minnek, iżda baqgħu fil-bejta tal-knisja tiegħek biex ikunu żguri li jarbbu r-rix u jsaħħu l-ġwienaħ tal-imħabba bl-ikel ta' fidi qawwija. Mulej Alla tagħna, ħallina nistkennu għad-del ta' ġwenħajk, ħarisna u wieqaf magħna. Inti tieqaf magħna, waqaft magħna sa minn ċkunitna u tibqa' tieqaf magħna sa ma xarna jibjat. Għax il-qawwa tagħna tkun qawwa tas-sew meta tkun fik, waqt li ma tkun qawwa xejn jekk infittxuha fina. Il-ġid tagħna huwa dejjem ħaj quddiemek u kien għalhekk li aħna ħżienna għax tbedna minnek. Ħanduru lejk mulej biex ma ninqerdux. Il-ġid tagħna li huwa int u ħaj u bla ebda nuqqas quddiemek. Ma jkollniex biża' li meta nerġgħu niġu għandek ma nsibux il-post li waqajna minnu, għax id-dar tagħna li qiel eternità tiegħek qatt ma jisetaqa', anqas jekk aħna ma nkunux fiha.